Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima nediet Let's Move Malta, inizjattiva ta' ġimgħa ta' attivitajiet sportivi li fiha se jkun hemm involuti bosta nies minn oqsma tal-ħajja. Dr. Bela wkoll bħala President ta' Special Olympics Malta rrimarkat li din il-ġimgħa għandha skop li tgħaqqad hekk kif qalet lis sabiħ tal-isport u li jġib bosta persuni flimkien. Qalet li din l-inizjattiva ta' fejda favur soċjetà aktar b'saħħitha għandha wkoll twassalna biex aktar persuni jinvolvu ruhom f'attivitajiet fiżiċi. L-isport huwa għodda li timmotivak. Permezz tal-isport tħossok aħjar u għalhekk irridu naraw soċjetà aktar b'saħħitha, soċjetà involuta aktar f'attivitajiet sportivi. Minnaħa tiegħu il-Ministru Grima tkellem dwar l-investiment kbir li sar f'dawn l-aħħar snin fl-infrastruttura sportiva u qal li dawn il-faċilitajiet mhux biss se jitgawdew mill-atleti u l-isportivi kollha imma qegħdin hemm ukoll għall-pubbliku b'mod ġenerali. Huwa sostna wkoll l-importanza ta' dawn l-attivitajiet għas-saħħa mentali. U daw it-tip ta' inizjattivi propju jassiguraw li jkun hemm l-awareness, ikun hemm l-arfin, fuq kollox ikun hemm l-attività illi tgħin sabiex nippreservaw is-saħħa mentali. Marku Tajjar, kap eżekuttiv ta' Sport Malta, tkellem dwar kif wieħed għandu jieħu opportunitajiet minn inizjattivi bħal dawn biex permezz ta' oqsma differenti tal-ħajja fosthom fuq il-post tax-xogħol wieħed jagħmel attività fiżika fil-post fejn l-aktar jaqgħad tal-ħin tiegħu. Huwa qal li permezz ta' din l-inizjattiva rridu nuru li kulħadd jista' jagħmel attività fiżika għandu kemm għandu età u fuq kollox kullimkien. L-attivitajiet huma mifruxa mill-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop, id-dar residenzjali San Vincenz de Paul, il-kumpless sportiv tal-Marsa, San Blas u l-kumpless sportiv tal-Kottonera.